il-politika għalhekk għandek naħa oħra biex isir diskussjoni u jekk jista' jkun joroġ l-aħjar. Dik hija t-tama tiegħi u dik hija determinazzjoni li intħalt biha fil-politika. Li jiddispjaċini huwa illi l-gvern illum kellu opportunità tad-deb tajnejjilu fuq platt illi permezz tagħha jibgħat messaġġ ċar il-gvern u oppożizzjoni aħna maqudin għall-ġid ta' Malta għawdex, għall-ġid tal-poplu Malti u għawċi, għall-ġid ta' isem pajjiżna. Eksaħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ftit tal-momenti wara li l-abbozz li ressa il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament twaqqaf mid-deputati tal-Gvern li votaw kontra. F'intervista fuq Net Television Bernard Grech qal li wieħed jista' jinduna li l-Partit Laburista ivvota kontra dan l-abbozz sempliċement għaliex ġi preżentat mill-Partit Nazzjonalista. U fid-dawn ta' dan insista li l-politika Maltija għandha bżonn politiċi serji li jaraw biss l-interess tal-poplu Malti għawċi u mhux l-interess personali tagħhom. Araw f'liema livell qegħdin iwaqqgħu il-politika f'pajjiżna. Ili nagħmel appelli issa sena u tliet xhur. Minn dan il-pajjiż għandu bżonn politika matura u serja. Għandu bżonn politiċi maturi u serji. Illi jinqataw jinfatmu mill-pika personali, mill-pika partiġana u jaraw biss l-interess nazzjonali. Jaraw biss l-interess tal-poplu Malti Għawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li dan l-abbozz ġim faħħar minn kulħadd, inkluż diversi ġurnali, mill-Kamra tal-Kummerċ, is-Soċjetà Ċivili u NGOs, u għalhekk dan ifisser li l-Gvern għal darb'oħra vvota kontra l-opinjoni ta' dawn kollha. Bernard Grech qal li l-Gvern Laburista jiddeċidi malajr biss meta ikun jaqbel lilu, iżda għal abbozz importanti bħal dan il-Gvern irraġuna li ma jistax jaġġel fid-deċiżjoni tiegħu. Votaw kontra abbozz ta' liġi li huwa ntis biex jitajje per-reputazzjoni ta' pajjiżna. Allura huwa ċaru, dawn mhux veru għandhom lil Malta f'qalbhom. Għalihom daw id-diskors huma biss slogans. Għalina huma fatti, huma determinazzjoni, huma ħidma, u dik il-ħidma aħna inwettquha f'azzjoni biex mill-kliem tagħhom li huwa kliem biss ngħaddu għall-azzjoni u għall-fatti kif qegħdin dejjem nuru fil-ħidma tagħna bħala oppożizzjoni waħda. Il-liġijiet miġburin fl-abbozz li tressaq mill-Partit Nazzjonalista t-tieni qari kienu l-ewwel pass biex nerġgħu naraw isem Malta moll il fuq fl-istima tiegħu u fl-istima ta' dawk li ħarsu lejna minn barra. Dan l-abbozz ta' liġi kien jiġbor fih 11 liġi differenti u sar konsegwenza diretta tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, abbozz li l-Gvern ta' Robert Abela evvota kontrih.